It-torri tas-seklu 17 li jinstab mal-kosta fajn tuffiħa jinstab fil-periklu li jiġġarraf minħabba l-moviment fl-irdum. Dan ikkonfermatu l-għaqda din l-art ħelwa fejn fissret l-importanza li immedjatament tittieħed azzjoni u tiċċaqlaq din l-istruttura. Il-pulizija min-naħa tagħhom qalu li ż-żona madwar dan it-torri ingħalqet kompletament tal-pubbliku hekk kif l-istruttura tinsab f'riskju li tiġġarraf. Periklu għal min jersaq fiċin. Bekk wieħed għandu jsegwi s-sinjali li tpoġġew fil-post u jirrispetta l-barikati tal-pulizija. Din iż-żona hija waħda ferm popolari mhux biss mal-Maltin iżda anke mat-turisti, hekk kif toffri vetuta mill-aqwa b'mod speċjali fil-ħinijiet ta' nżul ix-xemx, inkluż f'dawn ix-xhur tax-xitwa meta jkunu bosta dawk li regolarment iżuru dawn l-akwati. Din l-art ħelwa qed tħeġġeġ lill-Gvern biex jieħu azzjoni b'mod immedjat sabiex it-torri jinħatt u jinbidillu postu għal wieħed aktar sigur, iżda li fl-istess waqt jibqa' f'ambjent li jikkumplementah bħalma qiegħed bħalissa.